F'ħalaxa il-mexxej laburista Joseph Muscat għalli biex tiġġustifika l-mod kif tixri l-petrol u d-diesel l-Enem Malta pubblika stqarrija fejn qalet il-prezz tal-fuel f'pajjiżna huwa fost l-orħos fl-Unjoni Ewropea. Fil-verità iżda l-Enem Malta żgwidat lill-pubbliku għaliex meta wieħed ineħħi l-element tat-taxxa li jkun hemm fuq il-fuel, jirriżulta li l-prezz tal-fuel f'Malta jispara l fuq lejn fost l-ogħla prezzijiet fl-Unjoni Ewropea. Quddiem dan kollu l-Awtorità Maltija r-Riżorsi baqgħet sikta u ġabet ruħha bħal kelb tal-but ineffettiv meta fin-nofs hemm il-ħarsien tal-interessi tal-konsumatur. Issa għandna kwistjoni fejn l-Enem Malta qed timmiżlidja lill-poplu. Fejn kwistjoni mhux biss ta' opinjoni li ngħidu x'inhu mal-working stana, imma kwistjoni wkoll li l-Enem Malta marret biex tispjega b'mod li qarraq il-mod ta' kif tixtri il-petrol u d-diesel. U ċ-ċermen tal-MRA, l-ebda disrispett personali leħ, ma fil-kariga istituzzjonali tiegħu. U l-MRA kollha għandha tinvestiga dawn l-affarijiet u nistenna iva li tintrefa responsabilità mill-MRA għaliex ma tkellmitx dwar dan il-każ ċar ta' misleading min-naħa tal-Enem Malta. Palma l-Ministru Tonio Fenech jgħid li m'għandniex nemmnu ċ-ċifri li juru li Malta tinsab f'riċessjoni, bl-istess mod allura jqumu mistoqsijiet dwar iċ-ċifri tal-prezzijiet tal-petrol u d-diesel, jgħid il-mexxej laburista. Issa laqgħet jiddubita u stess il-figuri qed jgħidilna temmnunix. Qed jgħidulna x'il-figuri li qed noħorġu aħna stess ma jirriflettux ir-realtà. Mela jippermettulna li nibdew insaqsu aktar mistoqsijiet dwar figuri oħra. Per eżempju dwar il-prezz tal-gass, tal-petrol u tad-diesel. L-analiżi li għandna aħna turi illi il-prezz ta' dawn il-komoditajiet meta kellhom jiżdiedu, żdiedu b'mod qawwi, iżda meta kellhom jorħsu, ma raħsux daqskemm kellhom jorħsu fil-verità. Din hija sitwazzjoni oħra li turi lill-gvern tilef il-kredenzjali ekonomiċi tiegħu. Ir-riżultati jitkellmu waħidhom, saħaq Joseph Muscat, bil-gvern ifalli bil-kbir milli jisħaq il-miri tiegħu stess dwar id-dejn u dwar id-deficit.